Jina Mario Bejer, naħdem fuq il-bajjiet tal-Mellieħa, fuq il-bajjiet imbatlu id-dustbins li kun hemm bżonn nuqt indif. Fis-sajf nibdew bis-sensifters naħdmu fil-bajjiet tagħna. Sensifter huwa jtella' r-ramel u jgħalbel biex jtella' ħmieċ sigaretti fliexken li kun hemm bżonn. Nibdew kmini fil-ħodu, għax l-erba ta' fil-ħodu, wara s-sitta jkunu lesti għall-pubbliku. Dan hu s-servizz pubbliku.